Il-Kamra tal-Kummerċ iltaqet ma' numru ta' ministri u segretarji parlamentari fejn ikkomunikat il-prijoritajiet għall-ekonomija ta' pajjiżna matul din il-leġislatura. Din hija t-tieni darba f'din il-leġislatura li rappreżentanti mill-Kamra tal-Kummerċ iltaqgħu mal-Gvern wara laqgħa li saret mal-Prim Ministru ftit tal-jiem ilu. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb laqet il-fatt li l-Gvern iltaqa' mal-istess Kamra kmieni fil-leġislatura fi żmien li d-dinja qed taffaċċja sfidi kbar. Dan mod speċjali meta tittieħed in konsiderazzjoni tal-gwerra fl-Ukrajna u r-reperkussjonijiet li din qed tħalli fl-ekonomiji madwar id-dinja. Xwiereb innutat ukoll l-impenn tal-Kamra tal-Kummerċ anke fi żmien il-kampanja elettorali fejn kienet ppreżentat dokument ta' rakkomandazzjonijiet. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ laqet ukoll ir-rispons tal-membri tal-Kabinett li kellhom għal din il-laqgħa. Aħna naħsbu li dan huwa t-tip ta' dialogu li jibbenefika ħafna minnu kemm il-Gvern u anki s-settur privat. Ir-rispons li kellna waqt din il-laqgħa huwa wieħed inkoraġġanti ħafna jidher li l-Gvern huwa kommess li jisma' u li jimplementa bl-iktar mod li jista' jiffaċilita tkabbir ekonomiku tal-pajjiż u aħna kommessi wkoll li nkunu partners f'dan il-proċess ħalli naraw in-negozji tagħna jimxu l qudiem il-pagi jitjiebu. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fern li tkellem fisem il-Gvern laqa l-inizjattiva tal-Kamra tal-Kummerċ li anke f'din il-leġislatura qed tkun minn ta' quddiem biex tressaq l-idejat u l-proposti tagħha. Fern fakkar kif minkejja l-isfidi kollha, il-Gvern jinsab kommess li jkompli jisma' u jiddeċiedi kif għamel tul dawn l-aħħar sentejn ta' sfida tal-pandemija. Dan għaliex il-Gvern jaraf li l-imsieħba soċjali bħal Kamra tal-Kummerċ huma l-mutur tal-ekonomija u tal-kwalità tal-għajxin f'pajjiżna. Chris Fern għamel enfasi li fix-xhur li ġejjin ser ikompli jikkonsulta inkluż mal-Kamra tal-Kummerċ fuq sfidi li qed jaffaċċja kull pajjiż fosthom l-istabilità tal-prezzijiet tal-fuel, l-enerġija u l-materja prima. Is-settur tax-xogħol ukoll ser ikun ta' prijorità f'dawn il-5 snin fejn irid ikollna ħaddiema kapaċi fl-akbar ammont possibbli ta' oqsma anke dawk ta' snajja filwaqt li jkompli jiżdied in-numru ta' studenti li jkomplu l-istudji tagħhom wara l-età obbligatorja. Fl-aħħar nett Fern irrefera l-importanza li l-ġid li jinħoloq mill-privatu bl-għajnuna tal-Gvern għandu jasal għand kulħadd u l-anaħari għandu jinkludi fih it-titjib fil-kondizzjonijiet tax-xogħol inkluż fejn jitlu l-pagi. Fl-intervent tagħha l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Miriam Dalli għamlet referenza għas-setturi ta' tkabbir li ser jaħdem fuqhom il-Gvern b'mod speċjali fejn tidħol is-sostenibilità tal-ekonomija.